L-amministrazzjoni tal-Isptar Monte Carmeli laqgħet tkun sensittiva u lanqas effiċenti fil-mod kif qed tindirizza l-isfidi li għandha qudiemha. Dan qalitu l-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel l-MUMN fi stqarrija li ħarġet b'referenza għall-azzjonijiet li kellhom jittieħdu mill-awtoritajiet ikkonċernati dwar is-soqfa ikkundannati li hemm fl-istess sptar. L-istqarrija tgħid li minkejja l-isforzi tad-Diviżjoni tas-Saħħa biex tiġi riżolta din is-sitwazzjoni, il-proċess ta' talba għal parteċipazzjoni imniedi minnha falla miżerjament. L-MUMN qed insisti li l-arswali fi ħdan Mater Dei għandhom jiġu evakwati sal-aħħar ta' Settembru ta' din is-sena u li m'għandux ikun hemm aktar dewmien. L-istqarrija tkompli tgħid li mhux aċċettabbli li pazjenti u ħaddiema jibqgħu f'dawn is-swali u li jibqa' jkun hemm dewmien biex isiru x-xogħlijiet fuqhom. Minkejja li l-MUMN stqarret li ma taqbilx li Isptar Monte Carmeli għandu jingħalaq minħabba difetti kbar strutturali, tifhem li din l-istituzzjoni qed ikollha tilqa' fiha dejjem aktar pazjenti tant li hemm problema serja ta' affullar. Fl-istqarrija l-MUMN tfaħħar ix-xogħol impekkabbli li jagħmlu l-infermiera f'dan l-isptar. L-istqarrija tgħid li l-Union tal-Infermiera se tkun qed tippubblika d-dati kollha ta' meta għandhom ikunu konklużi x-xogħlijiet fl-Isptar Monte Carmeli sabiex il-pubbliku u l-ħaddiema f'dan l-isptar ikunu jistgħu jkejlu l-progress magħmul mit-tmexxija tal-isptar.